Kane Grima, xufier tat-taksi ta' 23 sena mill-Belt, ingħata l-ħelsien mill-arrest wara wieġeb ħati li kien kompliċi f'serqa ta' kważi 49,000 euro minn ħanut Burger King fis-suq tal-Belt. Il-każ seħħ it-tnejn għal ħabta ta' 2:15 wara nofsinhar. Ma' Grima kien hemm persuna oħra li huwa suspettat ewlieni li kien il-moħħ wara din is-serqa. Fil-fatt jirriżulta li din il-persuna legatament serqet basket mimli flus minn dan l-istabbiliment u daħal f'taksi li kienet qed tinstaq barra minn Grima. Grima ġie arrestat f'Taslima iżda qal li l-persuna l-oħra li hija l-moħħ f'din is-serqa waqfet l-imsida. Bidmuħ f'għajnejh Grima wieġeb ħati għall-akkużi kontrih. L-akkużat li huwa riċediv ġie akkużat ukoll li naqas milli ħares il-kundizzjonijiet imposti fuqu mill-qorti tal-Maġistrati. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Fabian Flery, Leiden Zammit u Priscilla Karwanali. Il-Maġistrat Nadine Lee laqgħet it-talba sabiex jitħejja rapport dwar l-akkużat qabel tingħata s-sentenza. Il-Maġistrat tagħtu l-ħelsien mill-arrest iżda ordnatlu sabiex imur jiffirma darbtejn f'ġimgħa fl-Asta tal-Belt u ma joħroġx mid-dar bejn il-11 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.